Kulħadd għadu maħsud bl-aħbar tal-mewt taċ-Chief Operations Officer ta' Net Media Karl Gouder. Din l-aħbar bla dubju ħallit lill-familja tiegħu f'xokk u lill-kollegi kollha ta' Net Television b'sens kbir ta' niket illi diffiċli tispjegah bil-kliem. Deskritt mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bħala ħabib tagħna, Karl Gouder kien il-persuna li xpruna lil Net Television għall-aqwa riżultati li qatt kellu fl-aħħar snin. Dan apparti li mexxa l-aħħar kampanja tal-MPs u l-Kunsilli Lokali bħala campaign manager. Fisem il-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal il-kondoljanzi tiegħu lill-familja ta' Karl Gouder. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'dan il-mument ħsibijietna u t-talb tagħna jinsabu mal-familja ta' Karl u nitolbu li tiġi rispettata l-privatezza ta' qraba tiegħu. Messaġġi oħra waslu wkoll mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola illi qalet li din kienet aħbar devastanti għaliha. Kondoljanzi li twaslu anke mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono illi fissret kif meta isem Karl Gouder kien issemma l-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista hi rata aħbar pożittiva l-istess partit u għan-nazzjon. Jalla l-kwalitajiet sbieħ li kellek jidhru wkoll f'oħrajn, stqarret il-President. Il-Partit Laburista sellem ukoll il-memorja ta' Karl Gouder u wassal il-kondoljanzi li qraba tiegħu l-istess l-Speaker Anġlu Farrugia. Ma naqsux anke messaġġi fuq il-medja soċjali minn ħbieb, kollegi u ex-kollegi ta' Karl Gouder. Bil-ħaddiema tad-Dar Ċentrali u tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista ipoġġu bukketti ta' fjuri bħala ġesta tislima lil memorja ta' personalità il ħadem għal snin twal f'din il-binja. Intant fuq il-medja soċjali kien ippubblikat l-aħħar ritratt ta' Karl Gouder mill-fotografu tagħna Josef Galja. Ir-ritratt meħud nhar il-ħadd li għadda fil-finali tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. Tislima ħabib, ma ninsewk qatt.